Is-sok tal-ġuri ta' Jorgen Fenek mixli bħala l-mandant ewlieni fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia lura fl-2017 fil-Bidnija. Fis-27 jum ta' dan il-ġuri l-prosekuzzjoni komplet ittella iżjed nies fuq il-pedana tax-xhieda biex jispjegaw l-involviment tagħhom fil-każ jew l-investigazzjoni. L-ewwel xhud tal-ġurnata kien is-Surġent Gary Sherry li għamel parti mill-iskwadra tal-omiċidji u li ilu jaħdem fuq il-każ mill-ewwel jum. U spjega fost oħrajn li fit-23 ta' Novembru tal-2019 it-tabib Adrian Vella kellu jinvista lill-akkużat Jorgen Fenek waqt li dan kien miżmum arrestat u saħansitra tieħed l-isptar biex isirlu xi intervent mediku. Is-surġent kompla jispjega li wara l-arrest ta' Keith Schembri kien intalab jerġa' jmur fir-residenza tiegħu biex jiġbor aktar apparat elettroniku fuq il-post. Spjega wkoll li dakinhar ta' tfittxija huma kienu marru b'karozza pajżana biex ma allarmawx lil pubbliku anke minħabba li quddiem id-depow kienet ikun hemm ħafna ġurnalisti. Fis-seduta tal-ġimgħa xed ukoll is-surġent Kevin Police li spjega li fl-2019 kien parti mit-task force tas-CID. Għalli fl-għodwa ta' meta kien ġie arrestat Fenek kien nżammu wkoll il-kaptan tad-dajsa, Logan Wood. Fl-istqarrija li kien tal-pulizija l-istess Wood qal li kien ippjana tiswijiet għal din id-dajsa f'Pozzallo u qal li dawn isiru kull sena. Logan kien qal lis-surġent li din kellha ssir f'Diċembru, però wara li tkellem ma' Fenek kienu se jmorru minnu fih. Minħabba li fis-snin preċedenti Logan kien imur waħdu għal dawn it-tiswijiet, din id-darba kienu ftehmu li Jorgen kien jibqa' Pozzallo u Logan jinżel lura Malta bil-katamaran. Is-surġent spjega wkoll li kienu nstabu diversi affarijiet fosthom mobiles u tablets. Brabta mal-arrest ta' tabib Adrian Vella, s-surġent Pulisa Lenka li huma kienu pruvaw ikellmuh biex imur lasa b'mod volontarju, iżda meta marru jħabtu l-bib ta' residenza tiegħu ma wieġeb ħadd. Sussegwentament minħabba li l-mobile ta' Vella wkoll kien mitfi l-pulizija kienu ċemplu lit-tifla tiegħu u kien hu li qabad it-telefonata. Is-surġent qallu li kien qed iħabbat il-bib u biex jinżel id-depo biex jiġi mitkellem minn Keith Arno u Kurt Zara. Xed ukoll is-surġent Christopher Saliba li kien hu li arresta uffiċjalment lil Jorgen Fenek. U qal li reazzjoni ta' Fenek kienet waħda kalma u li meta qalu li ġej mit-taqsima ta' kontra droga, Fenek wieġbu mhux ħandumu mela, hawnhekk Saliba wieġbu qalu ma jfissirx li jfittxu droga biss. Xed ukoll l-ekspettur Keith Vella li qal li minn tfittxijiet f'Porto Mazon stabet tabella li ntwerit fl-awla u li ġiet elevata minħabba li kienet tinkludi informazzjoni dwar il-kumpanija 17 Black u l-konsorzju Electrogas. Vella xed li f'vetrina tal-boardroom instabet itra allegatament miktuba minn Melvin Tewma li fija tax jifhem li kien il-middleman fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Skont ix-xhud Tewma kiteb li Jorgen Fenek kien użah u li kien qed jipprova jeliminah u għalhekk kien ippreżenta fost il-provi kollha li kellu. Il-ġuri se jkompli is-sibt fid-9 ta' filgħodu.